Senjuri, inselmilkom l-qakom l-ġdid tal-programm Ribna ftit minuti qabel l-aħbarijiet fejn inżommukom aġġornati dwar dak li qiegħed iseħħ madwarna. Ma nafx hekk segwejtux ftit tal-jemilu anke permezz tal-mezzi soċjali u fuq il-portal ta' one.com.mt tela filmat ta' battibekk li nqala bejn David Aġus u Robert Kutajer. David Aġus illi kultant jokkupa il-kariga ta' speaker fin-nuqqas ta' Anġlu Farrugia. Fakkarkom li Robert Kutajer mbagħad min-naħa l-oħra huwa il-whip tal-Partit Nazzjonalista. Ħansegwu mill-ġdid il-battibekk illi nqala, mbagħad nagħmlu analiżi ftit iżjed dettaljata bejnietna. Segwu flimkien. Għati ċans, Robert Kutajer, kompli Ministru, issa niġi għalik, kompli Onorevoli Ministru. Minuta, ħaj spiċċa sentenza. ħajkollok iċ-ċans. Onorevoli Robert Kutajer, ħajkollok iċ-ċans, paċenzja. Ħanisma' lill-Ministru, għantik il-point of order ukoll. Spiċċa is-sentenza tiegħek, Onorevoli Ministru, spiċċa sentenza tiegħek u mbagħad niġi għall-point of order. Robert Kutajer. Mr. Speaker, napprezza li meta indikajt point of order kont nieħu l-point of order ukoll, però apparti. Il-point of order intiwlek meta jien jidhirli li għandi intiwlek, Onorevoli Kutajer, skont standing orders tal-Kamra. Grazzi, issa tista' tkompli dak li għandi xi Mr. Speaker, l-standing orders nafhom, grazzi. Nafhom min iktar minnek, Onorevoli Kutajer. Da bażikament li għadna kemm segwejna lil David Aġus illi ta' kultant jokkupa l-kariga ta' speaker fin-nuqqas tal-speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia u rajna battibekk bejnu u Robert Kutajer. Robert Kutajer mbagħad jokkupa l-kariga ta' whip tal-Oppożizzjoni, ġifieri tal-Partit Nazzjonalista. F'dan il-battibekk illi nqala fejn qegħdin jiddiskutu jargumentaw l-standing orders u regoli l-proċeduri parlamentari fiħdan l-ogħla istituzzjoni fil-pajjiż, jiġifieri l-Parlament. Minħa tiegħu Robert Kutajer wara li ġibidlu l-attenzjoni David Aġus beda jgħidlu li jafhom l-standing orders tal-Kamra, beda jgħidlu li għandu point of order. Però minnaħa tiegħu David Aġus ma tax każ dak li beda jgħidlu Robert Kutajer u wara li ieħor qallu li jaf l-standing orders u jaf ir-regoli tal-Kamra, David Aġus bl-arroganza kollu qallu li jaf ir-regoli tal-Kamra ħafna iżjed minnu. Infatti, infakkarkom David Aġus illi ilu jokkupa l-kariga ta' membru parlamentari fiħdan il-Parlament fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż għal aktar minn 20 sena. Minkejja dan xorta waħda ma kellux raġun fuq il-regoli proċedurali ta' din l-istess istituzzjoni parlamentari u baqa' għaddejjem dan il-battibekk. Infakkarkom li din l-attitudni mhix sinonima darba biss fiħdan il-Partit Nazzjonalista, din l-attitudni ta' arroganza li tista' tkellem sa frattant lil sieħbek stess b'din l-istess tonalità, b'din l-istess attitudni. Infakkarkom li Kerel Aquilina, deputat nazzjonalista, kienu wkoll uża din l-istess attitudni, atteġġjament deplorabbli ta' arroganza fil-konfront tal-Speaker din id-darba, Anġlu Farrugia. Ħansegwu flimkien. Da mhux point of order. Mhux point of order. Mhux point of order. Daqshekk, mhux point of order. Qed nitolbok Mr. Speaker ma tibqax għaddej bdal-aċċett tal-tirġament. Jogħġbu dan point of order hemm il-proċedura fuq ir-ruling u ir-ruling u deċiż. Nimxu hekk jogħġbok, id-diskors hekk ħanajdlek hekk jogħġbok. Inpoġġi fuq il-mejta kamera, issa koper, issa, hekk jogħġbok. Mela oħroġ il-barra, qed inkeċċik, oħroġ. Il-kamra hija sospiża ftit minuti sakemm il-persuna konċernata Aquilina il-komportament ruħa sew fil-kamra. Grazzi. Sanħalli fidejkom bħal dejjem biex taslu għal ġudizzju aħħari tagħkom. Intant miġdid grazzi kelli kontu magħna għal programm Ribna ftit minuti kollox qabel l-aħbarijiet, però infakrukom b'dak li jkun għaddej u li jkun qiegħed iseħħ madwarna dejjem b'doża politika. Grazzi miġdid tal-li segwejtu Ribna, nfakkarkom tieħdlu fuq il-paġna ta' Facebook fejn hemmhekk tistgħu issegwu uħud mill-klips li nkunu qorejna fuq it-televiżjoni u żommu lilkom infuskom aġġornati. Ribna x-xandar ta' kuljum bit-tnejn sa' ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija. Lissa, grazzi u nsellmilkom.